Ġimgħa biss wara li l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ġie kkundannat mill-qorti għal kummenti li nstabu li preġudikaw il-każ kontra Jorgen Fenech dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, żdiedu l-attakki mill-establishment kontra id-deċiżjoni tal-imħallef Edwina Grima, anke biżjed kummenti bl-istess retorika li mhux eskluża li ntiża speċifikament biex il-każ ġudizzjarju jitwaqqa kompletament. Jason Azzopardi ittella jixed wara rikors fil-konfront tiegħu mid-difiża ta' Fenech minħabba kummenti f'intervista ma' States Love in Malta. Kummenti li l-qorti wkoll mhux biss ordnat biex jitneħħu mill-intervista, iżda wkoll li ma jiġux ripetuti fil-pubbliku. Iżda l-establishment nazzjonista issa ħareġ lil blokker Manuel Delija li wkoll fetaħ attakk ġdid fuq l-qorti u l-imħallef Grima waqt li ddefenda l-aġir ta' sieħbu Jason Azzopardi. Kummenti identiċi li wkoll jippreġudikaw il-każ ta' Fenech saru fl-aħħar jiem mill-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina. Fid-deċiżjoni tagħha l-imħallef Grima kienet sostniet li tali kummenti minn Azzopardi jinterferixxu fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja u anke influwenzaw lil ġurati li għadhom iridu jintażlu fil-proċess tal-ġuri. Fit-tieni ċanfira f'inqas minn ġimgħa l-imħallef ukoll ikkonkludiet li kemm il-darba tan il-lob se jkompli fil-pubbliku, allura kienet lesta li tieħu l-każ dwar qtil ta' Caruana Galizia fil-magħluq. Iżda issa Manuel Delija kien pronti jisfida tali deċiżjoni li ddeskrivija bħala tal-waħx għal diversi raġunijiet. Skontu dak li imponiet il-qorti japplika biss għall-awtoritajiet pubbliċi u mhux lil ħadd ieħor, bi sfida ċara li l-establishment għandu ħsieb ċar li jkompli għamilha tal-ġudikant minflok l-istituzzjoni ġudizzjarja minkejja il-ħafna paroli favur il-governanza tajba u s-saltna ta' dritt li għaqdiet bħal Repubblika jippritkaw kontinwament. Filmat li tella fuq il-medja soċjali Manuel Delija insista li Jorgen Fenech għandu jibqa' jissemma bħala il-perċimes u l-unika moħħ wara r-reat, anke jekk sa ftit ilu kienu jiddikjaraw ħafna differenti. Esperti tal-qorti li tkellmu ma' News indikaw li din tista' tkun biss logħba legali biex effettivament Jorgen Fenech laqas biss jgħaddi ġuri dwar il-każ u allura possibilment ma ssirx il-ġustizzja sħiħa.